L-għada li l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika ħabbar li f'Malta u inqas minn 5,000 persuna tirreġistra il-Eurostat ikkonferma li f'pajjiżna waħda mill-inqas rati ta' qatt fl-Unjoni Ewropea. F'Awwissu ta' din is-sena, fiż-żona Ewro fl-Unjoni Ewropea, ir-rata ta' qatt kienet ta' 11% u 9.5% rispettivament, filwaqt li dik f'Malta kienet ta' 5.1%. ċifra li tpoġġi lil Malta fit-tielet post bl-inqas qatt fl-Unjoni Ewropea. Qabel pajjiżna kien hemm il-Ġermanja u r-Repubblika Ċeka b'rati ta' 4.5% u 5% rispettivament. Meta mqabbla ma' ta' wissu tas-sena l-oħra, ir-rata ta' qatt niżlet 0.7 perċentwal. L-istatistika tal-Eurostat turi kif l-ola rati ta' qatt kienu reġistrati fil-Greċja u fi Spanja.